M'għandi l-ebda problema li nixed fi kwalunkwe każ għaliex m'għandix x'naħbi. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar rapporti fil-medja li mistenni jissejjaħ biex jixed fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. M'għandi l-ebda problema li nixed fuq l-ebda każ. M'għandix problema, ma nafx fuq xiex. Ħanintalab illi nixed, m'għandix problema xi m'għandix naħbi. Il-Prim Ministru qal dan waqt li kienet iwieġeb domandi tal-ġurnalisti fit-tmiem żjara waqt il-Freshers Week fil-kampus tal-MCAST f'Raħal ġdid. Mistoqsija kuxmara f'dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia, il-Prim Ministru wieġeb hekk. Żgur ma nkunx qiegħed la nitlob u laqas ikun serju minn naħa tiegħi li nitlob id-dettalji fejn l-awtoritajiet investigattivi jħossu li għandi bżonn inkun naf xi ħaġa mhux dwar id-dettalji tal-persuni imma xi ħaġa ġenerali, iva nkun ibbriefet hekk hux qed issir xi tip ta' progress jew le. Ma każijiet fejn ingħataw dettalji dwar persuni li jista' jkunu suspettati, l-unika persuni li gawdu minnha huma suspettati stess, jiġu allertjati li qed jiġu followjati. Dr. Muscat tenna l-fiduċja sħiħa fil-ħidma li wettqu qegħdin iwettqu l-awtoritajiet investigattivi. Jien ma noqgħodx fuq tweets u min jgħaddi il-ħadd wara f'sinar jisparla. Jien noqgħod fuq l-awtoritajiet investigattivi, jien moħħni mistrieħ li għandna awtoritajiet investigattivi li fil-żmien 90 ġurnata qabdu il-persuni illi allegatament wettqu id-delitt. U nemmen li jekk inħallu l-awtoritajiet investigattivi jaħdmu, jiġu arrestati u kun hemm każ solidu fuq il-persuna jew persuni li kienu l-mandanti ta' dan id-delitt. Mistoqsi dwar il-possibilità li Vince Muscat, wieħed mit-tliet akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia, jingħata l-maħfra presidenzjali, Dr. Muscat la ċaħad u lanqas ikkonferma dawn ir-rapporti. Kull darba li ġiet qudiemi mhux dal-każ jew f'każijiet oħra, mhux qed nitkellem dwar każ partikolari. Talba dwar maħfra presidenzjali jinnieħu l-pariri mill-istituzzjonijiet u wkoll noqgħod fuq l-esperjenza storika ta' dal-pajjiż. Li fost oħrajn turi li l-maħfra presidenzjali f'dal-pajjiż waslu biex people walk free u ħadd ma jeħel xejn. Ġifieri iż-żewġ affarijiet nagħmel. Intant, it-tnejn filgħodu Dr. Muscat iltaqa' ma' mijiet ta' studenti tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST fejn ingħata merħba mill-isbaħ fuq il-kampus ta' Raħal ġdid. U għader jitkellem ma' bosta inġiniera, terapisti ta' żbuħija, riċerkaturi u artisti prospettivi li l-kol ħatfu l-opportunità li jieħdu stessu mal-Prim Ministru bħala tifkira tal-bidu ta' dan il-vjaġġ edukattiv tant importanti f'ħajjithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.